Hello, li l-kulħat. Erġajna ed-naw, għaxet jirġajin għala ħafna paroli fuq il-ħalib tal-kulur, għaxijat skars. Issa, nispiegalkom xaħġa jiena. Mela, aħna għanna dal-ħalib, il-normali għanna l-skimmed milk, sowa dawn it-tnejn. Intom tiftakru, saft it-tazmin, ilu kellna dawn it-tnejn biss ħalib. Kemm kbir u kemm iżgħir u kulur kien ikollna minn kull tip. Issa, ftit ta' wara żmien daħal da il-kartuna il-blu. Sowa il-kbir biss. Milux xejn, milux ħafna. Daħal il-lakto free, lactose free. Issa, minn ftit ta' żmien ilu minn meta nbidlet il-kartuna, għanna daw l-erba tipi, kartuna kemm il-kbira kif ukoll iż-żgħira. Mela allura. Aw Malta aħna m'għandniex ħafna farms, aħna pajjiż żgħir sewwa. Mhix imkien peress li dawn it-tnejn qegħdin jimxu ħafna, kważi daqs dawn it-tnejn. Mhix imkien il-ħalib irid jonqos biex jibdu jagħmlu dan u dan. Allura, bekk mhux qed ikollna ħafna ħalib tal-kulur, sowa, issa filgħodu tisma' n-nies joqgħdu jgegru, ej, mela m'infajtlix u jieħel tal-grosser magħhom, imorru s-supermarket u jsibu l-istess ħaġa li m'għandhomx ħafna ħalib tal-kulur. Mela, jiena jekk irid ħalib tal-kulur, xrajt il-milkshake, sowa, issa intom taraw daw l-affarijiet wara, taraw, taraw. Issa nispjegalkom, ħa nispjegalkom x'inhu huma dawn l-affarijiet. Mela, niftħu dan il-ħalib. Sawa, għax fuq kollox il-ħalib tal-kulur mhuwiex mediċina, dana ma tixtieħdu kuljum, tittieħdu kuljum għax jiġilek xi ħaġa bħala mediċina. Mela, ħam ferra il-ħalib ġodi t-tazza u ħa ngħidilkom se nagħmel ġodi t-tazza. Sawa, mela ferrajt il-ħalib ġodi t-tazza jien. Għax filgħodu jgħidlek isma, għax jiena nħobbu tal-kokonat il-ħalib. Ara taraħda ta' Malta wkoll hemm brand tal-kokonat, tiġu tal-kokonat il-ħalib. Ara ha, niftaħ da, naqbad il-kokonat. Ara, naqbad il-kokonat, nitfa' il-kokonat, mela dak huwa il-ħalib. Il-ħalib. Nitfa' naqraw. Ma jmux jaqali u nimlu kull ma qara. Dana qed inħawdu. Sawa. Mela issa jekk tidu ħelu, titfalu naqra iktar sukkor mhux jgħid qara. Ha. Għandi l-ħalib tal-kokonat, ara. Kokonat. U kokonat. Dak tal-kokonat. Issa. Taħ il-mik xejda, nagħmlu li juħal ara. Mela. Nitfa, naqra sensation hemm. Issa sensation, għandek ħafna tista' tagħmel tal-low smore, tal-banana, tagħmel tal-ċokkolata, bħal mandi hemmhekk tal-ċokkolata tista' tagħmlu tal-rajbina, ara. Dan huwa il-ħalib tal-strawberry. Issa, għattara oħda, Foster Clark, mela għandi l-benna ta' Malta. Tal-Lembrandt, ta' Malta wkoll u Foster Clark il-ġam. Inti, ejt, kun tidu ħellu, taqbad il-ġam, taqbad kuċċarina u tħallat il-ġam. Taqtu li jogurt ek jisir da, xok tagħmel iċ-sokkar ara. Ah, taraw, tagħmel il-ġam maraħ. U dekk għandek il-ħalib tal-strawberry. Tixrob minnu? U ngħidlek x'intieħu. Ittieb minn kif jagħmlu ma jiġiek. Issa, ħa ngħaddilkom għax di l-iktar xi ħaġa tajba. Tafu li jew ħafna yogurt milk. Mela, għandi l-yogurt tal-strawberry wkoll. Naqbad il-yogurt tal-strawberry, sowa. Ħa nitfgħu
Ġodan il-fliskum li jisu bħal tal-ħalib l-antik. Awara, daraw. Daraw. Emmu għara. Titlaqtu, jogur. Mil-jogur. Tajjebu. Issa, l-istessi jogurt. Nitfalu. Kuċċarina ġam. Sowa. Nalqu. Nitfalu. Nofsu ħalib. Sowa. Issa dan, għal min jagħmel id-dieta, huwa tajjeb ħafna, eh? Għax miegħu tista' titfalu banana għat-taħħa u tħawadhom ġol liquidizer. Imma jien ħanieħu. Aw Malta għandna supermarkets illi jbieħu yogurt milk. Issa jiena nixxejkjhom dawn hemm. Nixxejkjhom. Qed tarawh, qed tarawh. Fejn qiegħed? Tarawh. U għandi l-yogurt milk. Tiftħu? U jiġi iktar tajjeb milli tixxu għax kollox frisk. Kollox frisk. Foster Clark ta' Malta. Lembrandt ta' Malta. U l-Venna. Jiġifieri daw easy tistgħu tagħmluhom id-dar. Mhux toqgħodu issa tgergu għax m'hawnx ħalib tal-kulur. Tidu bit-toma, tagħmilha int it-toma kif trid. Awara, yogurt. U jekk għandi il-yogurt milk. Issa dan il-yogurt milk, titfallu l-banana miegħu, iżommok sizzijat tista' inti ma tikolx. Sizzijat. Hekk jiena spjegajtilkom. Għaliex għaw Malta għandna il-ħalib tal-kulur skars. Da għandu l-kbiru żgħir. U da għandu l-kbiru żgħir. Ma allura x'imkien ħajonqos dan. Mela ejja nieħdu pjaċir bl-affarijiet li għandna aħna l-Maltin. Għal pajjiż żgħir li għandna. Għal pajjiż żgħir li aħna. Pajjiż għandna ekonomija kbira u l-ekonomija dejjem tiela ta' Malta. U l-prodotti tagħna meta jiġu l-barranin kulħadd iħobbu. Jiġifieri dawk li jtuna mis-sirijietna għandna nibżgħu għalihom. Se nħallikom l-ħwa tiegħi kulħadd ittajjeb u nispera li dan il-video oġobkom u tagħmluh xejn. Grazzi minn qalbi.